Sara ta' tajba minna uftituħer ser jibda prime time tal-lejla il-mistiden tijaj il-lejla l-ġurnalist mil-kamra tal-ħbarijiet tawan Samuel Lucas. Ba' Samuel sejrin min wara l-kwinti tal-bulettin tal-ħbarijiet. Ħaj uħodna pas-pas xieġri fil-kamra tal-ħbarijiet sabiex ikun jista' jitwassal li l-kom bulettin tal-ħbarijiet. Apparti minn hekk Samuel min jafu mill-viċin jaf li huwa interist u għandi kurzita biex inkun naf jekk jirnexxilu x'jara logħba futbol tal-Inter f'kamra mimlija mill-annisti. Da' kollu l-lejla waqt prime time minna uftituħer. Paul Mack. Prime time. Qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Barocca. Krexxina Hair Regrowth. Effective in 100% of the subjects tested. You got told. Sia Tarona. At Continental Cars. For the love of food. Golden Drop. Bridgepoint. Lagoa. Exclusively available at Dinofino Home. Oh, mattress collection. St. Thomas Hospital. Alla Cucina at Ferrara Casa. Sera ta' tajba nilqakom għal prime time tal-lejla wasal il-ħin biex nilqakom mal-mistieden tiegħi l-lejla. Normalment taraw jaqra l-aħbarijiet qabel ma jibda prime time. Illum ħa taraw waqt prime time. Fil-fatt, ġurnalist mal-kamra tal-aħbarijiet ta' Wan nilqa' miegħi lil Samuel Lucas. Kif il Samuel? Sera ta' tajba, grazzi tal-li aċċettajt l-istadina tagħna. Minnha ftit ieħor Samuel ħa joħodna tour esklusiv għalikom ta' prime time minn wara l-kwinti tal-bulettin tal-aħbarijiet jiġri. Da' kollu minn hawn u ftit ieħor. Samuel, għandi bżonn noħodlok naqra dettalji biex nirreġistrak. Mele. Issa m'ukun jom? Samuel Lucas. Samuel Lucas. Ħafna nies jikkonfondu li mhu ismek u li m'ukun jom. Ekku, ħafna drabi Lucas jasbuh ismi. Peress li ħafna drabi dak jinduża bħal isem, mhu Samuel jaħsbu kunjomi, ħafna drabi nies Lucas isejħu l-iktar milli Samuel, imma Lucas kunjomi, forsi mhux tarawha darba. Xorta tħares. No, ħares għax drajta, ma tagħmilx differenza fil-fatt. Data ta' twelit. 24 ta' April 1996. 1996, 15 oħra tal-laq 25. 25. Iġifri l-lucky birthday kien sa' li għaddi. Sena l-ohra, ma tantx jagħmlu bija ngħidlek dritt imma jwa sena l-lucky birthday. Ċelebra le. Niċċelebra, jew żgur, niċċelebra ikla mal-ħbieb, ikla mal-familja, jew żgur. U erba' regali fil-birthday ma jdejqux. Jkun hemm ukoll, jkun hemm ukoll. Fejn inti mwieled Samuel? Siġġiewi, minn dejjem siġġiewi. Siġġiewi, residenti. Siġġiewi. Siġġiewi, professjoni. Ġurnalist palissa. Ġurnalist. L-ewwel ġurnalist sem tal-familja. Tal-familja ejwa, ejwa, l-ewwel ġurnalist tal-familja. Ngħidlek drittom imma jsir naħseb qasqat ma stennew li nkun ġurnalist, imma jien graduat fl-Ingliż, minn dejjem kont inħobb nara l-aħbarijiet, niftakar anke missieri wieħed appassjonat tal-istejjer kbar, missieri xi ħaġa dwar it-Twin Towers u hekk jikola. Allura jiena minn dejjem anke niftakar nimet ta' konzern nara x'inqas Sky News jew hekk graduajt u għajt fuq il-ġurnalizmu għax ovvjament xaħġa li t-interessani ħafna. Sawa, l-iktar kmin bdejja nsemmu dwar kull jomok, Lucas, minn jaf kemm saqsuk jekk tiġix mill-familja mużiċisti tal-belt. U żgur, ħin kollu, kull darba li jarawk, inti tiġi minn Lucas tal-belt, ngħidulhom le mhuma u hemm probabbli aħna xi familja oħra ma nafx kemm hemm eżatt, imma le ma niġux minnhom. Kont indoq ngħidlek idrit meta kont żgħir, kont indoq is-seksefon mal-banda mal-banda lokali tas-siġġiewi, ma tantxhom ovvjament minħabba x-xogħol skola, ma kont indoqna, imma le ma nagħmlux mal-mużiċisti tal-belt. Kemm qegħdin aħwa sem intom? Qegħdin tliet, qegħdin jiena l-kbir għandi hija tan-nofs u waħti jeżar minni. Minnkom it-tlieta min juħol awards ta' Trouble Maker? Ħija żgur, ħija rikonoxxut mal-familja kollha li u Trouble Maker. Isma' storja waħda ta' tfulitkom li dejjem issemmu kull darba li tiltaqgħu kollha forsi mal-mejda u hekk. Waħda minn dawk ir-rakkontiek li dejjem issemmu. Fimni għandna ħafna ma jiena l-iktar jiena u ħija fimni jiena u ħija close ħafna konna peress li hemm age gap, m'hemmx age gap daqshekk kbir kull m'hemm sentejn bejnietna. Imma niftakar nsemmu ħafna affarijiet, nsemmu darba minnhom niftakar aħna konna mmorru l-mużew dejjem niġġu barra bir-roti tal-mużew il-ħatwa nofsuna kienu jieħduna l-baħar. Niftakarni qed insuqu r-roti jiena u ħija ovvjament minn jafsilha l-iktar tkun għadek żgħir mhux biex ninkoraġġiha ġifieri jew hekk. Ma taf kif ma nkunu meta nkunu żgħar. Ħija niftakar jafsilha din ma toffi rota dejjem niżel f'niżla tjaqtfilha. U ma jistax il-laħħaq mal-pedali, x'int ovvjament iktar ma taqdem il-pedali iktar idu. Iktar jaġlu. Si u jiżol u l-pedali il-pedala tillokja u jkaxkar si u kollha ma triq u jiena bqajt niżel mandu ngħid għall-ewwel.
U qed ngħid kemm ħajdhom biex jinżel dan, u nitla' nsibu mal-tarf ta' triq, u qed jagħmel iksir tsiq, iksir tsiq. U vera, ma mhux veru biex iċċajt imma li qata' li kien tali, kien ħassarni dakinhar nifta'. U tal-liq bistu dak talli għaddejt. Mhux tal-liq bistu imma fehm inċident kiena u ta' mqarqax li għax kull qatt jafħija kif inhu ġifieri bella ħieli. Sem, ilek ġurnalist mal-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Wanel fuq minn tliet snin, le? Iwa, xi bejħu xi tliet snin u nofx. L-ewwel ġurnata ta' xogħol tiegħek mal-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Wanel tiftakara? Ejwa, zgur niftakara, l-għol qed nibda niftakar kont kellimt l-umma diex kollega, ħabiba tiegħi Klera Zoppardi biex nidħol ma' kienet għaddit is-CV tiegħi lill-kap tal-aħbarijiet dak iż-żmien għal Leander Balzan. Ovvjament tibda tiġi hawnhekk biex titħarreġ biex ngħidu dritt kont tagħmel ċarta ħriġ l-ewwel niftakar l-ewwel coverage tiegħi li kien ovvjament inti toħroġ barra ma' ġurnalisti li hum iktar stabiliti fil-kamra tal-aħbarijiet sabiex tara day-to-day running kif ikun tmur fuq coverage, tieħu noti, tintervista minn għandek tintervista, mbagħad tiġi lura il-wan tikteb l-istorja taqraħħa tidi tjaħħa flimkien mal-editors. Imma niftakar l-ewwel coverage niftakar kien tal-ex-Prim Ministru Dr. Joseph Muscat, niftakar jekk mhux jidher li jekk mhux ser żball xi lukanda l-Excelsior kien xi business breakfast niftakar xi ħaġa hekk, ma niftakar kien fis-sajf, niftakar lulju tal-2019 naħseb kien. Ovvjament bħal esperjenzi oħra l-ewwel darba żgur li timmarkak bil-kbir u ġvera. Samwa tajb li ngħidu li ftit ta' ġranet ilu rna xilu jsib ftit ħin għalina u joħodna fuq tour esklusiv tal-Kamra tal-Aħbarijiet tawan kif ukoll daħħalna minn wara l-kwinti tal-istudio u rina naqra kif jitwassal il-bulettin tal-aħbarijiet ħanaraw il-filmat flimkien. Merħba l-segwaċi kolla ta' Prime Time bħalissa ninsabu ġewwa l-Complex One fejn f'dan is-servizz qasir se nkunu tinsegwu l-andament tal-ġurnata tal-ġurnalisti ta' Wan. Wara hija hawn il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Wan huwa fejn l-ofwol tal-ħidma ta' dan l-istazzjon relatata mal-aħbarijiet issir hawnhekk jinkitbu l-aħbarijiet hawnhekk jitqassamu kollu x-xogħol li jkun skedata għal matul il-ġurnata jiqraw ukoll il-features sabiex jixxandru mbagħad fl-aħbarijiet u anke jiġu editjati s-servizzi mill-editors kapaċi ħafna li għandhom. Il-bulettin tal-aħbarijiet ta' 7:30 huwa proprju l-aħħar stadju tal-ġurnata huwa l-istadju fejn dak il-xogħol kollu li jkun sar matul il-jum il-ġurnalisti l-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Wan ikun jista' jiġi trasmess lill-pubbliku. Kollox jiddependi fuq il-karti quddiemu li jkollu newscaster, madankollu l-biċċara x-xogħol tiddependi ħafna wkoll fuq dan il-prompter li hawn ma' ġembi hawnhekk hekk kif newscaster jaqra l-aħbarijiet kollha minn fuq. Dik kienet ħarsa fuq tal-operat tal-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Wan Owen nerġa' naqdu miegħek fl-istudju. Semmem mekrajna fil-filmat il-teleprompter. L-ikbar ħabib u l-ikbar għadu. L-ikbar għadu. Huwa l-ikbar ħabib għaliex meta inti tkun taqra l-aħbarijiet inti taf għandek il-teleprompter, għandek il-klim niżel u taqra dak il-klim li hemmhekk madankollu. It-teknoloġija llum kemm ngħidu l-avvanza xi kultant ġieli tfallina wkoll biex ngħidu hekk u ġifieri niftakar l-ewwel darba li qrajt l-aħbarijiet fil-fatt ovvjament kien hemm xi misħeb bit-teleprompter u eżempju jeħillek jew xi ħaġa tiġri. Inti ovvjament bħala newscaster titħol qabel bulettin, titħol qabel sew, titħol satej qabel ma jibda jaqra l-aħbarijiet, tipprepara tara x'hemm aħbarijiet, tipprintja kull news feature li ħajkun hemm, tipprintjah in full. Ħalli f'każ li inti nqatalek it-teleprompter tista' tirrikorri għall-karti quddiemek u timla biex ngħidu hekk id-dettalji li ovvjament hekk ikun jinqala xi ħaġa timli hom inti. U ma kull aħbar tibda taqleb il-page mela? Wara li inti taqra l-aħbar il-feature bażikament inqasam f'ġiex biċċiet għandek li AIV li nsejħulha l-ewwel biċċa li jaqra in-newscaster u mbagħad għandek il-bqija servizz li ħajoħroġ word by word. Ġifieri inti taqra l-ewwel biċċa li AIV u mbagħad jidħol is-servizz li jkun diġà editjat. Ġifieri inti taqra dik l-ewwel biċċa jidħol il-feature f'każ li teħel il-teleprompter eżempju waqt li inti taqra tirrikorja l-kart quddiemek u taqra l-bqija mbagħad joħroġ is-servizz, jekk jeħel is-servizz ġieli jkollok timla inti d-dettalji ta' x'hemm is-servizz għalhekk tajjeb li dejjem iżżomm informa dwar x'għandek u x'mandekx. Għandek bżonn għajnuna fil-kumdità ta' darek? Villa Anna Teresa 27-123-456. Il-kollegi tiegħek sħabek tal-Kamra tal-Aħbarijiet qalu li l-aqwa futboler tal-Kamra tal-Aħbarijiet int. Veru? Mhux ħa ngħidlek jiena, ma jekk ngħidlek wieħed mill-iktar hekk imma nagħmlu logħba bejnietna. U tmorru spiss? Ifhem, immorru darba kull ġimgħatejn imorru nagħmlu logħba bejnietna anke biex naqta' u naqax iżmani.
in-nis xikultant forse ma jkunux jafu jaraw l-aħbarijiet jgħidu hemm dik in-nofsija ma wara dik in-nofsija mħafna xogħol. Hemm ġurnata xogħol bażikament ix-xiftan huwa ta' 12-il sija, ġifieri mhux xift hemm da u tkun trid naqa' ħin fejn ma tgħid ħataqta' mill-aħbarijiet minn attakk jew defensent. Attakk, attakk. Attakk fidejk, fidejk biex tattakka. Isma' qed insemmu. Jgħajruni għax ma ninżilx lura xikultant, imma ħalli imma ngħidu għamilt ħallu fidejk fuq qudiem uħudu liħseb fuq wara. Isma' qaluli minnu l-aħjar plejer tat-tim. Issa wasal il-ħin biex ngħidu minnu l-ar plejer tal-Kamra tal-Aħbarijiet. Ħadd tfani f'pożizzjoni skomda hekk, kif hemm. Kollha għandna l-karatteristiċi tagħna kollha. Qed tkun diplomatiku minnu l-ar wieħed. Mhux ħanejdlek minnu l-ar wieħed, imma ngħidlek il-kap tal-aħbarijiet sewwa. Huwa wieħed li ġieli ħafna drabi ġielek issalli, imma fl-istess ħin huwa l-aqwa dirigent għax ġib l-aqwa plejers biex jirbaħ dejjem huwa grazzi tal għajna fuq it-tim tiegħu. Tajb li ngħidu qed nitkellmu fuq il-lob tal-futbol tajjeb rigward il-kap tal-aħbarijiet rigward Edward li minn hawnhekk insellmulu. Fadlilna l-aħħar ftit sekondi kull min jaf hekk jaf li inti interest. Wara telfa tal-internet stawn niċċajtaw miegħek fuq l-internet. Kont xi żmien meta kont żejn nieħu l-futbol bis-serjetà madankollu iktar ma bdejt nikber iktar nimpenja ruħi biex xogħol ovvjament si attwal, iktar ma sib ċans biex nara logħba futbol, ġifieri iktar sit inqas ħin biex ninħela fuq il-futbol, però le le tista' tkellimni. Imma derbi, taraf kamra mimlija Milanisti jew le? Naħseb kamra mimlija Milanisti narah noqgħod kwiet u narah, però kamra mimlija Juventini ma narahx. Ma taraħħiex? Ma Juventini le, m'għandek ċans. Grazzi għafna sem tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla ftit rigalizar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi fil-fatt grazzi għal Valda Pastels għalik għandna numru ta' prodotti Valda żgur ser isibhom utli individwu li tuża ħafna l-vuċi u dawn ser ikunu dejjem miegħek biex inti tkun tista' tużhom għal bżonn tiegħek. Kif ukoll grazzi għal Kun Salad Dressings għalik għandna varjetà sabiħa ta' dressings li tista' tikkombinhom mal-insalati favoriti tiegħek u hekk irna xi tikkrea dik it-toma perfetta. Grazzi ħafna u l-kumplament tas-serata. Grazzi lilek Owen. Lilkom it-telespettaturi ħeġġiġkom tiqpa' hawnhekk. Ħamar u waqfa żejra tal-reklami. Parir kummerċjali dejjem infakkarkom li aħna qegħdin hawnhekk grazzi għalihom għalhekk ħodu ħsiebhom. Ħamorru għal waqfa żejra tal-reklami niġu lura u jkompli prime time.